Rġilna għakom miħaj, Marija Bakel, fil-Biblioteka Nazjonali. Illum ħanerġaw nil-taqaw ma' Mr. Oliver Mamo, illi huwa infatti CEO fil-Malta Libraries, kif ukoll Librar Nazjonali. Illum ħanitkellmu dwar digitization bil-Malti, digitizzazzjoni. Nexxi li ngħidha. Mela, ħanibdew l-iktar mistoqsijiet ġenerali. X'qed jipprova jintlaħaq bil-proċess ta' digitization? Dan il-proċess jintlaħqu primarjament żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa jkollok tip bħal dan huwa Malta Illustrata. Kif qed tara għandu l-ħsara fil-struttura tal-ktieb jiġifieri. Jiġifieri l-użu sa jkun qed jagħmilu ħsara. Issa parti mill-proċess ta' digitizzazzjoni fil-fatt huwa li dan il-ktieb tkun qed toffri l-kontenut tiegħu permezz ta' sistema digitali u awtomatikament tuħsib li ma ssirlu xi aktar ħsara. Apparti minn hekk ukoll għandek il-vantaġġ li b'dan il-proċess inti persuni għandek problema pereżempju il-biblioteka ta' aċċessibilità ma tantx tista' tivvinta lift fil-Pjazza Reġina pereżempju jew fil-palazz. Jiġifieri għandek daw il-accessibility issues li qed telibhom permezz ta' l-użu tal-internet. Jiġifieri pratikament fl-aħħar il-prodott finali ta' dal-proċess kollu huwa DigiVault li huwa kien hemm ħadd ieħor jitkellem fuq, però dan huwa katalgu online tal-biblioteka u dan li se jkun qed joffri huwa il-katalgu imma sa jkollok dal-materjal li huwa rari u ta' valur sa jkun kollu available online. U x'involvi allura l-proċess ta' digitization meta qed ngħidu digitization per se? Mela digitization dak involvi l-istess żewġ affarijiet. Mela għandek il-parti li hija r-riċerka fejn inti qed tara pereżempju l-istorja ta' dal-ktieb bħala ktieb kif wasal għandna l-biblioteka, pereżempju tal-li ma' Kavallir kien. L-istorja ġifieri tiegħu bħala ktieb tal-eżistenza tiegħu. Mbagħad għandek l-informazzjoni fuq fil-kas ta' Malta Illustrata qed titkellem daw wieħed mill-pjonieri fuq l-istorja ta' Malta. Jiġifieri għandek dik l-informazzjoni li qed tiġi ikkatalogata fis-sistema. U għandek ħafna standards u hekk jiġifieri li ma rridx nitilef fihom għax dik l-erja tiegħi u ma nispiċċaqat. Però mbagħad għandek il-fotografija. Għax dan fl-aħħar mill-aħħar jittieħed ritratt jew scanning u di l-informazzjoni li toħroġ mir-riċerka tingħaqad mal-fotografija ġifieri tiġi editjat, eċetera, eċetera, dak mbagħad taraħ anke forsi perhaps fl-istudio. U il-prodott finali jiġi awtomatikament fil-DigiVault. Grazzi ħafna talli kont magħna, Mr. Mamo, interessanti ħafna li għadtilna. Intom ibqgħu magħna ħalli aħna nkomplu niskopru x'jiġifieri digitization. Dwar digitization u DigiVault fil-fatt konna qegħdin nitkellmu ma' Oliver Mamo, issa però jiena għadna ma' Herrid Bsajla li huwa senior photographer illi ħajtina naqri iktar dettall dwar il-proċess kollu kif isir. Kif inti Herrid? Grazzi ħafna tal-iltqajt magħna llum. Mela jiena ħansaqsik mistoqsija biex ittina naqri iktar dettall dwar x'involvi l-proċess ta' digitization bażikament. So hawnhekk qegħdin fl-istudio Digital Preservation Studio li ġi l-equipment tiegħu ġi finanzjat kollu mill-Unjoni Ewropea. Pratikament li jsir hawnhekk l-images aw il-kodba u d-dokumenti jinżlu biex jiġu skenjati, biex jiġu preservati digitalment. Wara il-proċess ta' capturing fejn aħna niġbdu ritratti u scans, nieħdu scans tad-dokumenti, isir editing. Wara l-editing dawn mbagħad ikun jistgħu jgħaddu biex jiġu uploaded fuq id-DigiVault biex il-pubbliku jkun jista' jaċċessa lihom minn fuq l-internet.
ġifiri kif kon għadin nitkellmu qabel din ħassir b'mod aċċessibbli mhux biss għal min jiġi fil-biblioteka, nistgħu naċċessawh mid-dar u worldwide. Ukoll. Proċess interessanti ħafna. Grazzi ħafna tal-likom tmana l-lum, Herald. Jina minna ħatijaj l-lum daqsek, nilta għamakom darboħra. Ciao, ciao. Mela nerġi nilqakom miegħi Marija Baker fil-Biblioteka Nazzjonali, illum ħanitkellmu ma' Mr. Lewis Cini li fil-fatt huwa jieħu ħsieb is-sala tal-qari fil-biblioteka. Mr. Cini, kif aħna? Iva, jiena tajjeb ħafna, nippjaċir li nitaqa' magħkom. Grazzi ħafna. Mela, ħannibda bil-insaqsik l-ewwel mistoqsija bħala servizzi fis-sala tal-qari, skużani. X'servizzi toffru lir-riċerkaturi fis-sala? Iva, aħna noffru ħafna servizzi fis-sala għax li peress li l-biblioteka hija reference u research library, il-kotba li għandna hawnhekk ma jistgħux jittieħdu barra mill-post, mill-lok jiġu jarawhom hawnhekk. Issa aħna għandna kotba antiki li kif taf inti l-Ordni ta' San Ġwan kienu b'digri fil-1555 bdew jibnu l-librerija billi jagħtu l-kotba kollha tagħhom. U għandna barra l-kotba antiki li tal-kavallieri għandna n-nies jistgħu għandhom il-faċilità li jistgħu jaraw gazzetti, għandhom faċilità wkoll li jistgħu jaraw l-arkivi tal-Ordni ta' San Ġwan li jibda mill-1530 u anke qabel sa' 1798 sakemm ġew il-Franċiżi, għandhom il-faċilità wkoll illi jistgħu jaraw manuscripts, library manuscripts, illi jkopru ħafna fuq il-ħajja soċjali ta' Malta, kemm fi żmien Ingliżi u anke wara, u għandna wkoll il-kotba li bil-liġi, okay, li llum inbidlet u saret il-Malta Libraries Act, iridu jagħtu jiddepositaw ġiex kopji fil-Librerji Nazzjonali, waħda tkun għalina u waħda għal għawdex. U barra daw l-affarijiet aħna għandna wkoll mapep u pjanti u dawna insibuhom fuq microfilm. Barra li jistgħu jaraw qegħdin għandna l-kopji oriġinali għandna il-microfilm. Aħna dejjem inħeġġu n-nies illi dawk l-affarijiet li qegħdin fuq microfilm dejjem jużaw il-microfilm biex il-kollezzjoni tagħna nippreservawha u dejjem tkun disponibbli għal pubbliku tal-futur. Issa in-nies jistgħu jfittxu għandna tliet tipi ta' katalgi biex jfittxu barra indexes oħra li jistgħu jfittxu fuqhom. Għandna x-xif katalog li hawnhekk għandna kopja tiegħu. Dana il-xif katalog li ħafna minnu huwa handwritten, dana ikopri mill-kotba minn 1955 l-ura. All right? Jiġifieri jekk xaħat irid tifittex 17th century, 18th century jew 19th century,
San 1955 iri tifittex fuq dan ixi f-katalogu. L-iktar antiki ġifiri jaqaw f-dan il-katalogu. L-iktar antiki jaqaw unik. Ok, ġdana jikopri min 1955, qabel il-1955. Issa, wara li fin 1955 dan il-ixi f-katalogu spiċċa ma komplewx jamluħ u introduċew il-card katalog li huwa minn illi kif nistgħu naraw hawnhekk huwa sistema iktar kienet avvanzata mixi f'katalog għax kienu jittajpjawhom u kienu jużaw aktar ċertu regoli li tal-kataloging. U dan ikopri minn 1955 sa 1994. Ok. Ok, u fin 1994 mbagħad anzi fin 1995 għax l-aħħar dana ikopri minn 1995 sa 1955 sa 1994 wara 1994 fis-sena 1995 il-librerji ġew adottati bis-sistema tal-OPEC. Jiġifieri n-nies jistgħu ifittxu mid-dar tagħhom u minn hawnhekk mill-computers li għandna fis-sala u fil-librerji pubbliċi jgħidu l-Online Public Access Catalog li huwa l-OPEC u li inti tista' tara l-kotba kollha li għandna kemm fil-librerija nazzjonali u fil-librerji oħra. U dan huwa din is-sistema hija aċċessibbli għal kulħadd, jiġifieri kull min qiegħed id-dar jista' jkollu aċċessibbli. Kull min qiegħed id-dar jista' jfittex fuq dan il-katalgu u jista' jara x'kotba aħna għandna u barra kotba ovvjament jista' jara il-periodicals, il-periodicals li huma bħal gazzetti jiġu joħorġu every now and then għadkas għandna faxxik li ġifiri li joħorġu kull ġimgħa bħal antenna u l-gwida u faxxik li joħorġu kull xahar jew kull xahrin, ġifiri kollhom frekwenza tagħhom stess. Ġifiri u jista' jkun jaf huwa hemm ammont kbir ta' x'għandna fil-librerija nazzjonali. Grazzi ħafna tal-li kont magħna Mr. Gini. Mela, issa ħankomplu nitkellmu dwar is-servizzi offruti mill-Biblioteka Nazzjonali, infatti ħankomplu nitkellmu ma' Joanne Xiberras li hija Deputy Librarian fil-Biblioteka Nazzjonali. Joanne, grazzi tal-li rġajtina qatt magħna llum. Mela, jiena għandi mistoqsija waħda għalik. Min huma n-nies li jiġu fil-Biblioteka Nazzjonali? Ara, n-nies li jiġu nistgħu ngħidu għandna żewġ kategoriji, hemm dawk li ngħidulhom il-viżitaturi, ġifieri li jiġu mhux biex jagħmlu riċerka, imma biex jaraw l-attivitajiet li għaddejjin fil-biblioteka. Aħna normalment ikonna dejjem xi wirja għaddejja u għalhekk ikunu jistgħu jarawha u anke jaraw l-ambjent. Ħafna minnhom ikunu turisti, imma anke nies ġifieri tal-lokal li jkunu għaddejjin il-belt u jidħlu u jaraw il-birja. Imbagħad għandna r-riċerkaturi. Li ħafna minnhom ikunu jew studenti jew studjużi, mhux neċessarjament Maltin, jiġu anke minn barra jkunu qegħdin jagħmlu ċertu studju fuq si suġġett li jkun ta' interess u li jkun hemm informazzjoni fil-biblioteka. Però mhux dan biss. Hemm ukoll nies li jiġu pereżempju biex jaraw il-gazzetti, għandna dawk li ngħidulhom ir-regulars li jiġu ta' kuljum jaraw il-gazzetti tal-lokal, jew ikollhom bżonn xi informazzjoni mill-gazzetta tal-gvern jew reġistri elettorali. Mbagħad aħna norganizzaw visits, ġifieri għandna tfal. Norganizzaw school visits, jiġu jaraw il-post. Il-post mbagħad ikun offrut ukoll għall-attivitajiet oħra li aħna norganizzaw bħal public lectures u anke xi serata letterarja u ovvjament hemmhekk qed nilqgħu il-pubbliku in ġenerali. Grazzi ħafna ġewwen tal-li kont magħna. Mela minn naħa tiegħi issa daqshekk, nirringrazzjakom ħafna tal-li segwejtuna. Ciao ciao.